Dan il-podcast huwa mmirat lejn udjenza matura fejn nitkellmu fuq ħafna topics b'satas u ħamalli, fih ukoll ħafna kliem ħażin bħal u anki jekk tistaġeb faċilment titkaża jew tieħu għalik malajr, dan il-kontenut ma jgħodx għalik. Il-kumplament ħudu pjaċir u ħuduh fox kemm għandkom kollha. 1, 2, 3, tlaqna! Ejja, yes, bdejna! Zomma għadax, dan għal kollox, ma l-ewwel bdejna bil-ħazina. Għanna ħafna improvements mid-darba l-oħra, maħnix se noqogħdu nitqu fil-vojt, konsidrajna l-kummenti kollha tagħkom, maħnix se nitqu fil-vojt, jekk trid ma nitqux program bil-geddum, bil-żobbi. Tnejn ħankun naqri iktar imqajjem is-soltu għax is-soltu nkun naqra riqed, dik kienet tejn dik kien avuċi ta' fuq ir-radio li kien għawaw, Xi tgħidilna? Zomma għadax dal-Madonna ma jridx jaħdem ħan infaqan idej. Qed tipprova tħaddem tablet bajnejk mal-għejn. Jien ma nistax niftaħ għajnej għallum, għandna l-problemi. Mhux jien ġibtom problemi. Iwa, jien ġibtom bidejja. U jiena jgħat attent. Bana vostra. Bana vostra tal-ilħaq. Et niprofa noqgħod bil-kaut u bil-galbu biżejjed u jien għandi l-mara xart. Issa diġà xejt 3 kelmiet sentenza waħda bil-Malta. Mux qed jinexxi li nikkonċentra ġbin. Skużani. Nagħmlu ġibulhom nok darb'oħra. Koroħ bis spoon. Nies koroħ bis Eżatt. Imma toqgħodx titħaq fil-vojt spoon. Da mhux programm ta' Sorry. jien għandi l-mara għandha l-spice kullimkien. Jiġifieri għandha l-spice xi kullimkien xi. l-ispjuni jaw. L-spice ma nafx qed ngħid. Ħa nipprova żomm ħa nara waħda. Ħana t-zarda naħħel kappell. What? Guys, għalikom illum! Konta tafu, għaxi ġam minna trailer, ġifiri, ma nafx s-salfefe għamil għalli bicċa. Guys, għalikom! The very, very beautiful Trudy Avera! Proset. Balli, bax kif-dejna Madonna xizrofti. Kif aħna, Trudy? Okay. Excited? Kollu so. Kollox postu. Id-dottrina kif inisejra. Okay. Tajjeb. Kunu għafu, tabiħ kunu tafu li part-time hija superjura tal-Mużew tas-Subin ta' ħalaġa. Imma part-time biz, full-time għandha xi ħaġa oħra. Full-time tbiħ li seta taħt għal daw is-Subin għax kollox imċarrat. Sta ma tara xejn, ġifieri. Mhux kollha. Hawn id-diversità Max. Hawn min umlu għall-boys u min umlu għall-girls. Ek taħdem id-dinja. Mela. Inti għax ixuqum. Titħax. Titħafna. Tkun bħal Paolo Bonolis. Paolo Bonolis. Jisma, inti xtaħseb tajt forsi natu palata naqa l-sponsors qabel ma nibdew tu jek ma jek fissottu much of a trouble for you. Ħanejdu waħda ma najt. Grazzi kbira l-sponsors tagħna li llum in correct fashion ħanibdew bl-onlineintimates.com li edha ilu sponsor magħna żmien u tajjeb li ngħidu li Trudy proset jiġifieri immens hija officially ambassador tal-Playboy sowa. Tal-brand tagħhom. Tal-brand tagħhom. Tattilhom il-brand importat li l-hom naqra. Europe, right? Bli xkaffa inbuilt, tfattihom naqra l-Playboy. Kont ħsib ninkabbarhom jien, le? Għedhom għalla. Ikun għatolek biċċek bl-arkett. Għax isek tidra, fimt, tgħid ħankabbar. Tidra, inti xi taħxi darek għallhom, rokju. Le, l-unika ħaġa li żżommni lura kif ngħid sħabi, kif nitla' fuq il-mutur ħabba tank. Dak xilek il-balance. Peres racer kif ħanqod inkella fuq. Tit-tank bil-forma. It-tank il-problema dejjem. Tank ħażin. Jiena dik li jiġri li meta inta fuq il-motur it-tank. Dak il-problema tiegħek inti. Allora inti ġieli rikeb xi ħadd miegħek hekk fuq il-motur. No, that's my time. Għandi regoli tiegħi. Il-motur huwa l-ħin tiegħi. Ma nidejjax rikeb miegħek inżommok Jek naftu għanna l-airbags l-STM, ġviri. By regoli tijak inti sur motur, ma suqx per esempio fuq il-right. You follow the rules.
Għajt, nkun ċara. Biex nkun ċara jiġi li di. Le, ma kulħadd għandu l-ħin tiegħu. Għax biex kulħadd jgħid, biex jiġi ħadd jgħid, dik għandha regoli tagħha ma timxiex ma' regoli ta' Malta u dik. Dejjem bir-regoli, però dak huwa l-ħin tiegħi bħal pasfin u speċi ta' allura. Mingħajr mobile, ma rid nisma' l-ħadd. You zone out and you do it. Isuk meta jena qed inġerih bażikament. That's all it is. Kull motor issu. Għandi żewġ racers. Dawk jaġbuni. U motor tal-ħarċe għax kelli għal tazziju kif għandna Ifhem jien naqżej rażata tiġifieri. Ejwa. Nistgħu nkomplu b'daw l-sponsors taħseb nfaqgħuna. X'tagħmel taqbad tibgħatilha messages sal-mara jew ħadd il-action tasal id-dar. Dik l-pakkjata batitli. Għandi l-mobile x'imkien diġà ħaditu li naħseb vera għax. You're fired, man. Guys, onlineintimates.com ġidu affarijiet naqa' kinki u sexy dar, sexy lingerie kif rajna hawnhekk mal-bellissima Trudja Bella tagħna, iStage u Backlight u kif ukoll Black Box Pro daw kienu 3 suppliers tal-live show. ħadmu maħna, ħajkomplu jaħdmu maħna, fucking thank you guys, amazing, ikolkom bżon it-tellaw live show kbir, be it any show televiziv, kellem il-lilom, Light Stage, Backlight u l-Black Box Pro, 5pointsgrowing.com, thank you ħafna, jek tridu tkabru xi pjanti d-dar, pjanti speciali ġifiri, dawna jiprovdu lek kollox li għandek bżon, Fire and Fork li kunnar terba jkollhom €50, all you can eat meat, fantastic għallum il-pizza u koll ġifiri, beautiful place by the sea, u fetħu xwiet u koll Malajr Express, I'm not sure, għandhom iktar minn establishment wieħed. Thank you koll il-Matt Photography li passoltu dejjem ikun jgħata għot jgħidu naċċati illum jgħat ħarira tard, naħseb ukoll qed jaqla ċammata mant il-mara d-dar u grazzi lil Media tas-support tal-li he's technically hosting us here u aħna din nifilmjaw daw il-poddata ġimgħa wara ġimgħa ġol studios tiegħu. Però ħanibdew naħal programma ħanissa, sowa. Mela. Qed infittxu co-host biex jien forsi nieqaf nkun fuq dil-post flok JD għax da mhux posti. Imma ngħidu għadi wkoll. Tajjeb, ma PJ huwa tajjeb. Le nies iħobbuk PJ. Ħobbuni, min jobbodni, min iħobbni bħal kulħadd mhux għalhekk Jena ikolli ngħid, vera, għax vera nżommulek naqalura. Vera, ma tistax. Sot nkun fuq wara jien sewwa li ngħid jiddeċidu jew jgħidu jew le nkun ġew id-nieħu. Yes. Jena ħantik il-white label, go ahead, say what you want. Tajjeb, proset, mela, naqgħu issa l-programm ta' fas. Mbagħad naraw x'nagħmlu. Ħanibda bl-ewwel mistoqsija, mela aħna Trudi. Ġejba jillesta lik biex kun taf. Tinkwetax. Insawtek. Mela taqlaħom mant il-mara. Ġejt preparata. U x'in il-kelma teknika tagħha dik li tiżżomm fidejk? Frosta ta' sess xejdu. Suppostu. Meta tordna, pereżempju, mela l-online inti mixtajlu. Tini tlieta. Frosta ta' Hemm ħafna sess. tipoloġiji u hemm dawk itwal jew jinnaf horsetail. Tini dawk tal-horsetail, pereżempju. Horsetail, minnhom bil-horsetail ukoll. Biex toqgħod taqbdu hekk. Kien hemm moħra vjola, rrid tinġi minħobb ħafna r-rosa u l-vjola, so it's like Barbie. Ma din strike. Rajt iktar toqros iktar ħatwaġġak. U jkun hemm min jieħu pjaċir bluġieħu l-affarijiet. Naqsa dik. Jiena nieħu pjaċir meta jkolli l-egżema u noqgħod inħokk. Sabiħ inti proset. Tista' forsi Waqt li tilħares lejn il-veduta dik kelli bżonn ġew id-nejja. L-egżema ta' ma' subajk. Qatt ma ħanara wara ta' rasek iktar mill-lum naħseb jiena tal-programm. Għala zobbela jataw inti. Isma, u dak ta' posta color code dek ġibhom ma tajlu isma tini set tal-brillanti kif ikun hemm żgur. Nibda. Mela aħna ġejdi għalilna sewwa biex miegħek ma tantx noqogħdu nitkellmu daqshekk heavy, noqogħdu attenti. Ma qogħdux insemmu ħafna żbubu hekk ma. Imma f'dan każ aħna fux iż-żobt dan nitkellmu ġifieri jekk mhux dar affarijiet. Nistgħu nagħqu l-programma, I mean let's face it, nagħmlu bejnietna jiena wint PJ. Ħaġa bejniet nitkellmu. Noqogħdu nitkellmu fuq taxxa. Pereżempju. Kemm terdaw inti taxxa? Jiena nerdaw, mhux kulħadd jerdaw nara, imma fux ixtieqhom ikellmu kien nies jekk mhux fuq il- I don't know. Le, ħanibdew mela bil-modeling u photoshoots. This is definitely one of the main parts of your profession li huwa essentially glamour model, so I got it correct.
I'm not a fashion model, for sure. Not a fashion, no. Mux I have traditional fashion. curves, Yeah, yeah. I'm too much expressive. Għalfej, xiamlu, il-fashion model xinu ma meta mutu bil-ġuħu mimli indwejja, għaxet mutu bil-ġuħ. Teorikament ma tantx ikollhom expression meta jippużaw u hekk tur iktar il- Għandhom il-mewt ġofiju. Mejti minn ġewa. Jien m'għandix żgur. Inti żgur m'intix mejta la minn barra la minn ġewa. Għasina ġiviri kont mejja tissa. Nasib anka l-mejtin il-qajjem. Ja, madonna. Kollox imqajjem. Intu għom naqazajra ferħa u kull filodu n-nis. Kollom naqazajra dwejja. 100%, aħna nifmu f'dak il-departiment. Aħna nagħtu l-ferħ, agreed. Issa ma fil-każ. Kemm gustuża biex titċaqla, biex titkellem. Isma' jien iktalila qed nara viċin il-Michael, donnu kox. Għaxaw kienu Dennis Dalton u ili għalija. Jintu kelli 15. Xieħan il-Mike. Il-Mike ta' Dennis raqaw li kienu Dennis Dalton rajt, mumim li make-up. Għadet tamela t-toro kwiċċisa għalla għattu sami għaw sej. Daka jerħi il-make-up. Dika tamel waħdek. U toħroġ balla. Issa, meta jiġi għal-modeling, kemm taħseb nifmu fih jiena u PJ? 100%. Xejn. Spot on, prost, tara kif bdejna tajjeb. Bdejna ħafna tajjeb, ġifieri. Kemm ġifieri ilek tagħmlu inti dal-xogħol essax, kemm ilek fih? Naħseb inni 13 sena. Ġifieri qabel ma ġik il-period. Madonna, dik tistema kera. Xie ġifieri? Ġara, bil-mami għattu l-idea, nselmu l-wahda l-mami. Iktar ila. Naħseb. Iktar ila? Minn dejjem xtaq. Ngħidu hekk, minn dejjem xtaqt il-modeling għax minn mindu kont żgħira. Di legali ngħidu għal-ewwel. Isma' il-period jien ġini żgħira ħafna ta' 11 ġifieri. Tamela jina bdejt najt 12. Inti morti. Għana besalija. She means when she was interested in this. Għaxana kon nitkellmu professjonali. Jek tgħid li ta' xi 12 bdejtu ritratti. Ek, vera, professionally, le, No, le, wara. Ma minn dejjem xtaqt ġifieri nħu ritratti, minn dejjem jiġobni l-modeling, u minn mindu kon żgħira tfal ġifieri, forsi kelli 5 tara ritratti, ġifieri kon nipożi. Eżatt, taħt intella u hekk ġifieri. You always liked the photo, the I was always like this. Imma hemm modeling sewwa. Mux għed naqbex fil-linja jessu, għabel Ma mux suppost. Imma modeling sawa, ta' dawk li tajtin ta' dwejja, kolla li u dawk mimli depression. Umbatem il-modeling. Et niftemu. Biex tiġik dik il-ħarja, dik il-ħajra. Ġib dik il-ħarja. Dik il-ħajra ta' modeling. Il-ħarja meta tara li l-għabel il-modeling tiġik. Eżal. Għanajtu kollox. Tkun oltri, tikollok dawk l-ormoni zejda, tajt per esempio l-bambin tak dak il-10 litri estrogen zejda zgur fil-dem. 10. Eżat, specifiki. Għax aħna program scientific ħafna u kol forsi għatma kontaf. U educational, kif indu najt l-lum il-gest tana. Meta ġitek il-vokazzjoni ta' teacher l-lum? Tipo, ħansaqsuk per esempio mistoqsija vera scientific, extremely biological, li ċert li kuħat ikun jaf dwara. Meta kun edha bieħ, x'tagħmel jekk ikollok photoshoot? Tieħdu normali? Tajt il-fotografer jilqaħulek bil-barmil, per eżempju. Tkun edha hekk tipo jodlok bil-barmil, ta' just in case. Nirringrazzja l-Alla minix waħda minn dawk. Għaxaw minnu kollu flows eżagġerati, għaw Minix waħda minnu. Skontu, għaxaw minnu. Tengad, I'm not one of them. Kif nistaw nirrelataw, signorina? Għaw minn għandu period li huwa. Tifhem inti ħafna fil-period. Imma jiġik li l-Google li ġifieri biex tifhem. Waj, mamma. Mux kolħatrom il-bicċi tal-fwit. Jina sa' birġil xorta tkun għadim bieħ. Tijak xikun jisu il-maj u bicċi tal-fwit, per eżempju. Sabi. Komplu. Imma, u per eżempju, meta ikollok il-period, x'tagħmel toqgħod hemm bispagam den lajsek bag. Mbagħad jiġi il-fotografer u jneħħilek hekk pull in case of emergency. No, if you're doing a nude shoot, no. You can't have a tampon and nude shoot. Kun ta' barra, l-hemm den l-ispaga kieku. Appuntu.
Agreed. Modelli għaw minn jaqtaħħa l-ispaga jim mandiġ bżon, għax I don't have that flow. Ġi mandiġ problemi. Jek taqtaħħa, nsaqsi u koll l-ommok, għax di mistoqsija l-saqsal. Inselmu l-mammi, sellimna l-mammi. Mammi, Mammi ta' trudi xisima l-mammi fakkarna? Marija. Marija, ħajkoll inti ħafna thumbs up, għax biex ikollok mammi daqsek cool u daqsek open-minded blieda tagħmel il-tifra tiegħek, vera ġifieri ninżalek il-kappell metaforiku l-għandix, bis-sejta kollha tnajlek. L-mammi, all right. Tnejlek, diġa għandi biċċa xena ġo moħħi. Mux qed ngħidlek li mintix, Marija, imma il-PJ naqa ma kollox jirranġa ta' biex mux ngħidlek li mintix just biex we make it out there, għax illum. Jejru għax kreattiv, Trudi, jejru. Imma Għandek ħafna fantazija. Jien kem trid għandi. Normalment l-irġiel għandhom ħafna fantazija u n-nisa mbagħad jirrealizzaw. Jiena ġo moħħi ngħixu jien u 50 persuna oħra kont ta'. Oh my God! No. Jisek appartament Santa Vena. Blokka flets għandi ġo. Blokka flets, tajba. Paċenza, xiddeq tinħares lejk. Ma let's face it, intom, I mean, n-nisa għal-babies bis tajbin, jek tajdilna l-bibi għale? Mela, mux ek. Il-bibi jek tajdilna li nisa għal-babies bis mistom ikunu, le to procreate and to advance the Catholic faith, le? L-bibi tajdilna li tortakom li għasirin l-infern, ħana l-irġil. Diki, Ma kellix bżonna dik li batu fiħa. Jien immur l-infern, basta jnizlu li Paul. Għod tisfen fi sħana. Għalmenu nżom l-entertainment il-kulħat, ħallu li il-motur ħalli nħu bazjien u koll. Xej nħob pisħana, ma nħobx il-kesħa. Nistalla tal-infern. Mela. Nik vera, zgur 100%. Say it. Say it. Minem. Mintof. Ma nafx, jena... Ifem, jek... Mux ħajar mill-ħra mill-ġenna mimli popit u zbub u pokriti. Agreed. Għasasik dil-mistoqsija tu address tipo l-ignoranza. Li tamel inti? Xin id-differenza bejn porn u li tamel inti? Jien ma nagħmilx porn. M'għandix naqsam ma' Spjegalhom. jew whatsoever. M'hemmx dik l-intimità. M'hemmx intimacy, eżatt. Għalfej, id-dejqek irħat tal-irġil? Le, ħalini, ma d-dejqni xejn. Imma xin id-differenza soft porn, xinu? I don't know. Soft porn mux ritratti jiġu jew mill-ignoranza tiegħi da tinkelmu għax jiena. I think it's more erotic what I do, it's more expressive, okay, especially for OnlyFans, I mean, you're more erotic. Soft porn naħseb softcore, dak it meta tara ġiex minn nies qed jaħxu, imma ma tara xej cliff top. Qatt ma tara żob dieħel fulon ġolox. U minnu dali ħob jifrustra ruħu. Biex niftehmu, is-sex scenes li tara fil-movies, dak jiġi soft porn technically. Imma obviously dak jġibu 10 seconds minnu minn flok tagħmel nofsija toqgħod tara ġis minn dry humping. Dana l-soft porn tara hekk bażikament. Ta' parsi tiqlala minn wara imma ma tara xejn li f'sormu. Il-muscles ta' sormu sejrin hekk ir-raġel. U ma tara xejn. U pereżempju d-dokumentarju tal-annimali meta jkun hemm zebra raġel. Zebra mara. Dak hardcore, dak żokkol tara dieħel. U eżatt, dakka hardcore jiġi, hardcore porn. U dakka bestjali, le mhux bestjali. Naf wieħed kien jieħu pjaċiru u jeċita bis-serta kollu, ovvjament mhux se nsemmi mhux naħxilu ħajtu. Jeċita, u għajru d-dokumentarju tal-annimali jaħxu, għek tafu Animal Planet u għek. Jimma nuħu xej bikbir. Insomma, għatma ħad kemlu l-ikbar. Jekk tersa, allura resa il-mike miegħek, take it seriously. Issa nobtu l-ek maweg. Tajtli. Tiġi bħal daw li jitkellmu minn. Ma tmurx iġibni l-nħobb affarijiet suwed gbar, so. Madonna, ma jmurx. Darba. Ma jmurx ħawdu waħda minn dawk li tiħu pjaċir bil-zbub is-suwed il-gbar. Darba kellna guest u xaħat biex jitnejjek. Wadda bżopp iswed dildo flok il-mikrofon. Pur ritratti li batilna fil-groups. U jiena mandu najċ. Literally, honest to God, mandu najċ u tellajtu
Facebook dal-ostja ritrat. Niftakar. U flag, Facebook flag li tiġifieri for bullying, ovvjament, għax dan għafas ta' minnom dal-affarijiet, imma literally vera mandu najġ tal-ajta ma bċismu so, jaha, please man ħawdux il-mikrofon mażbub iżjed jek joġob. Naddu għad-domanda li jmiss, mi għan saten, kem taħseb li għandi dat tablet ta' xej u d-dini? Vera xej. Asna fejnija, teġifiri nizajrek ta' xej. Taħx il-screen, il-werentera, taħx il-sija screen, screen już għal xej. Vera, għal xej, laqqa għalijat jifra hek. Għandu font, xie font 6 ma jistajara għal xej. Disaster, vera, zza, parmi xax ħatallini, PJ. Vera. Sponsor ta' għanna ta' minn ta' jom. Bis-serjeta, tista tawġu. Ek trid issa. Għanna mal-ponta għawek. Li ma kam kien tkun tajba dik, ta' bilix ibba, għax kont iġi offshore. Għax u għedġa l-trud. Imma issa, u koll, għat kellek, per eżempju, I'm really curious this, xie crew cameraman, jew xie cameraman, għat rajtu għet jisħon tipo għalli għet jiġri. Għad ġrat. Ifem, jien immaġina li fċertu momenti, eżempju, jinna teħdu l-video, so u xinu raġel, so I think. Nibda naraħet jere, miskin. Għal-livell professjonali ma tistax tagħmel xejn. Din id-domanda ta' ħafna nies. Impossibbli li l-fotografu ħajamillek xi ħaġa. Għax you have to be professional. Eżatt, jibqa professionali. Bazzikament, kukena Mjomx gay, lanqas. Le, eżatt, mux gay. Kukena washing machine hidejk, l-istess kien jeċita ruħu ġiviri, għataj dak il-ħin. Ma jistax ikun jien anka fi pseudo-intervista jeċita ruħu, jazabara. Ismani, il-fotografi u mamdorrin jaraw ħafna nisa, so. It's for them, it will be normal, eżatt, it will be usual. Normali. Agreed. U dawk li jħġibdu ritratti tal-asafar, tal-bird watching. Ma nifimx fl-asam. Dak kif ikunu jafu kux mana jew raġel. M'għandix idea. La safar? Taf kif? From the patterns of the feathers. Tom foħlu ek. Wek raġel. Ekjejtu. Ex veru, tara, għanna fotografer, Matthew. Ton foħlu. Xton foħ il-Madonna, dak ikollhom different beak patterns, different plumage u kollox, ta' Ibat li quotation għal photo session tal-asfur. Jina nemnek, għax jina l-kollox neċi ta' ruħi. I mean, kun għaddej nara xie billboard ta' mux bil-liba, ġina ma ġilek spun, kun għaddej. Kun għaddej tasli ma tiġi billboard ġdida ta' xie għandarani liba xaħ. Anki billboard jieċitani. Ja mamma, madon. Ja mamma, madon. Zejda, u issa qabel ma ġejt, ġifiri, saqsejtna fejn u t-toilet u biex nedlek il-sob. Bajna barra nisindika u nisimma Pepinizer, ġifiri. Umbat induna l kien il-flashing għet jintela, maħalli Mistax kun kont bull-daqsek, kun xift, le? Femma tanċ fini, so. Puntu. Madonna, anka kif tajlek ma tanċ fini, jek tibda d-dawwara u tibda. Madonna fejġejna. Imma, jek. Għala t-immaġinani, għax sajra ek, nidħol kull-imkien toj. Kull kelma, anke tajli kelma bżar, xie modna jek, Madonna għal kelma bżar. Ma t-teċida ruħu għal kollox il-PJ għatillu. Imma kiku l-kameraman, ikon għodlok il-ritratti, u dana iqomlu miskin, għax għaxita ruħek, għaxita ruħu. Ma taħsibx li aħjara, tipo li, let's face it, kiku ma jkullu bżon jitbaxxa, jista jizzaġobbu pala tripod, jintafa ekk il-qoddim, u jista jinżel bil-relax. Tkun eħfef, lejjen, għana, se. Serra, hek. Eżat, serra għu ġismu ekk il-qoddim ekk, jgħamilek split għad niprofa Right, and action. Ħanaxx, eżat. U jinżillek essa mal-artek u jitla l-fuq, ġvid tkun vera ħafna tajba. Għatrajt affarijiet strambi u għat photoshoots? Meta ma jkunux professjonali, ċiri, pal affarijiet strambi pal make-up artists irġil straight, right? No. Oġveru. No. Memx, le? Kolla gay? But they're pretty good, huh? I have to admit they're the best. Gay make-up artists. 100%, yes, I would believe so. Ma kif tista tajt they are the best, jek memx straight. Ifim, nisa ġili jamlu li make-up, ġiviri jem nisa. They're better than the... I think they're
better. Nimma nisarġ il-ġirġ gay, are they really that different, let's face it? Jina rum iktar femminili minna n-nisa. Il-gay, no? Jina speċta, jina parexxenti konni tkake, no, kumbat noħroġ bil-motur, I'm more boyish. Literally. You have less, għandek inqas motetti biex niftemu these tipo the given sides of gay. Man, I get what you're saying. Henry Gallia, makeup artist gay, tajjeb ħafna. ħafna tajjeb. Daka teħx kemm iħobna dak. Relax. Dak iħobna ħafna, u. Għana rikom kemm iħobna. Dana, actually, fuq post tal-Avin Malta, ħandri kemm iħobna, fejn tfajna l-apologija tagħna, actually waddab ritrat ta' vomit u puke, ġifieri, l-qasek iħobna li he's so excited to see us, to see our content, he gets anxious, miskinu jiremetti da. Għaxa għansi usu jħu pjaċir bina ta' għalek, zgur li għalek, 100%. Ma tistax toġu pil-kulħadd. Agreed. You're always gonna have fans and haters. Dina l-kulħadd. Issa dan il-video kien fej kitepek, ġifiri, dana fej għamiltu wahdi ta' dak il-video zaħi li kem ġab kem xi 4.2,000 likes kem ġab. Daku. Dak li kulħadd id-dejja bih, daku. 200k views bis bil-Malti, xej wow. Ma tukx tiġi daqsek eċitat, miskin. Ejja, Max. Ta' kolli najt, ġina ratioed da, at the point. Xizzopp il-ratio? Ratioed tfisser li ħalla dak il-remettarem fuqna. U jena għetlu, għax jena nħossa liħ miskin Henry Gallia, għetlu t-nejga viskonu jaddilek. Jek għet uħossu imalla Henry Gallia. Issa fim, taħna ġibna 92 likes. U ġab 39. Eżat, ġifiri, n-nisu kol ma tanx ħaw pjaċir. Ma fil-make-up jifemu, mux fil- Le, u top 10 artist, his exceptionally good. U le tajja peja ħidna. Insanely good, du. Jena nabat ma ħenrex u qabat maħna. Jibazzax defan, jena jena qalbi zaħira. Għax jibbudur in-nis għal xejos, janħos, nid-dejja, Iva, PJ. Kiku qalbek zaħiri l-ek meċi 6 snin. Għax ma tiflaħx t-pompja. Sorry, għanna na emotional. Id-dispieċini, Trudy. We made it about us. Tintik daqqadi xifti Madonna xini. Dana, jek provatati li għabes PJ fin-not. Tini, xintajt il-kelma muturi kolli ċaj, taf ħafuħ, mbat nimmaġina ek fuq il-mutur. U daqsek. Isneqqal għazjataw. Tiftakru l-ewwel photoshoot tiegħek. L-ewwel wieħed, jisu l-ewwel nejka biex niftehmu għażin it's a milestone. L-ewwel nejka milestone. L-ewwel photoshoot hekk għandek idea? Bej wieħed u ieħor. Tiftaq bej wieħed u ieħor. You remember dak il-feeling hekk ġifieri. Jiena l-ewwel nejka Jien il-feeling huwa dejjem l-istess. I mean, never change, minn dukon zaħira, you're always excited to do it. Jien l-iktar ħagġa l-inħobb, ġifiri, that's another world għalija, tinqata minn mad-dinja, titħol tamel dak li għandek tamel, skont, ġifiri dejjem sabieħ, I'm always excited. Very good, u bqajtek, ġifiri bqajt bl-istess level ta' full-onness, ġifiri minn dukon zaħir. Għasi dika rari siba, men, dika vera bomba. Inti tiftakar l-għol nejka, jena per ma niftakarix l-għol nejka. Mux kolħat jiftakar. Jena kont ħaramejiet u ningrazzja l-Alla li mandiċ tifel ta' 20 sena issa ġiviri, għax mandiċ ideja ġara. Għax kienet tkun liktar conception fast ta' dinja zgur ġiviri, 100% u world record, ġifiri il-Malta Records kienu jiġu jituni timbru. Fastest conception in history, 100%. Jħodlok bidek b'naħar kollu l-liba l-oħr. Fastest conception in history. U ovvjament, given their Malta Records, memx b'tipu xi backtracking, jew xi fact-checking jgħidek il-luba. Tajba, u jtijilek. Vera, titkun għaw minn ġurat lu jiddispeċina li ma vera tkollok ħajja tal-qamel biex l-ewel nejka li tieħu tħabbila bizbar. Unlucky, tiġi kan lucky, jemmin, unlucky ju, tiġi kan lucky ju. U trid tkun vera beżul, għax. Għalek għandek tuża l-protezzjoni, ju. Agreed. Jow bqar, iġiba barra. Le, protezzjoni u online intimates. Proset. Jow inkella €400 tal-ħas għalli jow. Zgura xew Malta l-legali.
Dil-ewwel short li ħorġu spoon. Dil-ewwel waħda net. Dik l-alla xari kemm. Ħajd li xari għad ħażin Trudi ostja ma dan. Kif ikun xar? Kemm ilek taħdi minn alla. Ana kun għaddan, ana kemm jgħad zibel. Balliba. Kontisni whip it skin condition, vera konti għad ħażin. Ftaqqa waħda wisq xar f'dal program. Vera, u la fasad nfilli konna ħafna hekk nuqqasijiet kbar, u issa din tajjeb. Mela, aħna minna naqra riċerki. U sibna li hemm ħafna affarijiet ħżiena u koroħ li jiġri lilkom il-glamour models in-nisa. Tiġu użati, ma titħallsux, ħafna gideb fix-xena, ħafna ħesil. It can get dirty ġifieri. Allura aħna ġenwinament inkwetajna għalik tant li tkellimna ma' notar magħruf jaħdem ħafna ġifieri favur id-drittijiet tan-nies f'kull qasam, speċjalment favur id-drittijiet tan-nisa, u bekk hawn għalik għandna ftit parir mingħand in-notar tagħna Robbie Balboa. Meta tqislek kissawat il-mara Malta teħel inqas ħabs milli jekk tinqabad pakkett sigaretti kontrabbandu, torik kemm aħna l-poplu Malti fit fuq it-tabak li fejje, pero iktar minn hekk tikli tmur id-dar u tħammar il-pala tidek ma' wiċċ martek tant li jekk toħroġa barra f'nofs ta' triq jifqu l-karozzi għax jaħdmu li xellu l-lights fuq l-aħmar. Għaddi se jibrimlek il-brodu! Jimporta ma tellifnix ma nagulet najt l-arisijiet! Ma tafx li solit fixkal fil-gideb tijaj stess, ha? Fekonna wasanna, Eva, il-maternity leave. Alla vera zajet il-maternity leave, ha? Kif sirna, kull skuza biex ma nitħux għax-xogħol, fi żmien in-nanna kienu jweldu fl-eliqi, il-baby kienu dulu neħħi ħamrija minn widneħ sal-qoċċija. Illum mhux tal-li hekk, tal-li s-sinjura alla titwellet fil-pool, ma mhux tinħossdu l-tarbija x'intindu li ħatrabbija oxxi kbar mill-li ħarġet minnu. Għalbej il-brodu! Il-ħaq għal-ma. Li tkun għaddis biex fl-art bħali miex ċajta, Disciplina ta' qattus jaħraġu kaxxa biex tkun ipokrita daqsi. Faċli ħafna, tibda billi tqum fil-ħodu tgħaddi iktar gideb minn bejs linek milli toothpaste, waqt li ngħid 5 posti rużarju għal xejn għax jekk jaħfir li Alla żgur il-Madonna li Alla jieħu drogi. Stajt zitta! Vergonja stajt zitta! Imqartu li dek biex titkellem qabel ma nerġa' niċċungja ħielek, vergonja! Il-ħaq għal-gaffa madre! God bless, Għandi ċertu ħeffa fidi li tarani nċabċapina taħseb li nilab table tennis ma' wiċċa. Kont nirrappreżenta grupp modelli kienu jitfixklu l-idi ma' xar Max tanti ħafifa. Xaru biss għandu ħafifa, għax inkellat il-iktar minn cruise liner bid-double bookings. Il-ħaq għal-misħut kleru. Għaxu l-ewel jgħamilom, bat jinkwieta, tifem? Għed inkwieta, Max. Nsejti daqsek heavy dal-li barrobi barrobi. Anka jena. Anka jidira. Nsejti daqsek heavy, ostja. Aħna rekordi għajri, u għad sejt li jek. Għax aħna. Bila għal-ħafna trudi aħna bħala nis. Ta' kurriqet. Ma asmeta kurriqet di għandi xirba telefonati fuq għek xi sinopsis ta' violenza fuq in. Nibrow nifmu kol sawa. Li l-kummedja tiġbet l-attenzjoni fuq ħaġa, mux bil-fors tappoġġa. Għat ma tappoġġa xej, essentially, fil-kas tagħna żgur li le, 100%. Imma s-sanaraw. Trudi! Kif issemmi minn ħuqata? Inti minn dejjem sidrek daqsa kbir jew allergic reaction daw. Hija I'm allergic to bees. Kull ġimgħa. Tmur fil-ħodu għek, issib xedda naħal. Mela ħana tkellimna ma' ħabib tijak, il-fotografer nstellum nominaw, Mark, hello, thank you very much. Sem nistaw najdu. U tana. Ma jirġina, insomma.
U tana erba ġifiri, erba stejjer fuqek. Għalina li l-ewwel darba li ħadem miegħek, it-tema kien lingerie u outfits. Issa, wara l-ewwel outfit saqsejtu inti biex joħodlok ir-ritratti nude u battu nżajt li warwien hekk ġumbom ġifieri. Dan dar u biqrak u bellaħtu issa. Kont taf li aħna lesti nikdbu ngħidu li nieħdu r-ritratti nude biex narawk live warwiena, inti trid tieħu ritratti? Inti tiżżewweġ? Jien naħseb il-marħat keċċik mid-dar. Ma importanti. Ħallinna l-kamera. Ġib fattar kamra qaslas. Ara, issa ħna photographers. Ħanieħdu. Skena, zomma, sewa. Zomma. Ara, kif hemm zomma. Qed nara minn tixim dori b'affarijiet kbar. U nżommilu naqra hekk, jien ukoll. Jien affarijiet żgħar. Jien ġojdej affarijiet żgħar biss ikun hemm. Mela. Jekk Ħanieħdu ritratti aħna. Se jiġri. Le, kif intax? Marlem, ħaj! Għalem, zaħ, kem beza. Dajjuħor bluff. Kenna bluff. Tini bluff. Tini bluff. Tu honest God f'żajt għal-mara, tilaw biex kun taf. Tila ġeja playmate glamour model mawx. Jina li l-ek bis nħobb. Għallu, tila ġim qabel ma mort id-dar. Mux billi, qabel ma konfermat Rudy. Għet l-isma, hemm ċans. Le. U xqatlek, ġifiri, xqatlek? Xej, għad nisallum bin-nies. It is what it is. Memx tamelu, da affarijiet li jiġru. Inti, għalilna u koll dal-fotografi li darba kellek shoot u mort għajjena. Kellek kont vera għajjena, sowa. Sa sejt il-fotografer jemmillek espresso u ostja għalilna r-villadi. Kud li trattek, tolli saqajk, tudbaxxa tamelek taqbez u demet iġi vera hyper. Xinti ġa hyper minni, ġiviri. Fat id-double espresso daqseg ġennintu. Enamlu sittaw, enamlu jem. Beda jdur il-natural light ġiviri ġu għazempju naf. Minn ġottija jitħlu għek bil-lines fuq. Għara dak il-ħin, sakk hemm ix-xemx bil-fors id-dawar is-set u tagħmel minn kollox, fim. Nġennu miskin. Kwinti ħadd espresso ġifier, b'espresso ġejtek. Issa mistoqsija, minn mindu edda titfixkel l-espresso mal-coke. Taf li differenti. Taf li. Ma niku xej il-qalb, jien vera kontra. Kontra xiex, il-kafe? Le, jien brava. Jena għat maħat xej li Just drink. U drinks, eżat. Mux kolħat l-istess. Ħafna, min jitfixkel l-affarijiet veru, memx tamel. Għanda accento nel-inglese, italiano, natural light, kanale 5. Quasi 11 sena. 11 sena l-Italja. Quasi. Skont għamel, telab mal-Lazio? Mal-Lazio. Għalfej Lazio. Naf, ismali, ma s-sassini. Ekta ma Sassuolo, na ma. Alla, ma nafx minni. Tafu minnu ma Sassuolo, għafsu numru jiet. Xu toħra għalilna fej għamiltu nudes, you changed outfit, u għetlu insejt iż-żejżit. X'għamlet? M'għandix idea, dan literally għalilna hekk biss, insejt iż-żejżit qalet li, u ma fimx iż-żapri tiegħid biha. Silikons li titfa' fuq in-nippers biex ma jidrux. Xieġi fi? Għax tiegħi dejjem imqajmin sorit nattihom. Bil-mod, ostja! Bil-mod, madonna! Ara l-fejdet jirvilla, ostja. Ikkan. Oj! Inti jellu, PJ, għara, għanek ċiflek tijek, għara! Ikkan, manna. U kemm jisom il-barra ek? Batrutella u... Mlew, għeja, mux ek. Ġu l-barra, vera. Għandek ideja, għandek measurement bej, tistattina bej u ieħor distanza. Tasibni bħall-irġunu għad sejra bis-centimeters. Kull waħda. Kiko jum minn fil-ħodu. Yo, spitball, tu, jinn naf imqar daqs per eżempju. Ma naħsibx li ma taraħħomx online, le, mixi l-internet bija, so you can see them, Għadi tarom live, ġu taqlaħamant il-mara. Għandi. Tinsaqsi li l-ek, jekkux per eżempju daqs dawk tal-kinder sorpresa li jkunu dawk it-tabs iż-żar. Al-ħaris. Ħafna jek. Għandi domanda xin saqsik, din ma kienieċ scripted u l-lum għalli li wieħed li it-fajla tijaw għamlet sidera. Musen semmi jismek għax, you know what I mean.
ġibek fi trouble id-dar. Kollok tibda tiġi torqotaw l-studio. U da għalli li meta tagħmel mara sedera, ħafna drabi, wara ċertu żmien, jew anke dak il-ħin, in-nipples ma jibqgħux aligned. X'jiġifieri? Ġifieri kellek waħda naqra hekk. Wara li tagħmel l-operazzjoni. Jien tgħid x'għamiltlu min għamilli sidri qed ngħidlek. Ipanikjajt ġifieri da. U x'mort kif għamiltlu hekk mort ġol uffiċċju. Xiġi ma zawada, għala ħatax. PJ, zom tangent wieħed għaddi samna. Sekonda, għaxin għadni mweħel fil-bicċa tal-ewwel, fil-dina tiġi normali. Jekk inti tagħmel sidrek qed tgħidli, ikollok in-nipples misaligned. Mhux dejjem imma mhux kulħadd l-istess. Naturally ġifieri. U inti għandek xi dik kienet il-mistoqsija. Veru, għax kiku, u ma Għamilhom iċċekkja. U kiku, prox tibtela biex naqqa masking tape għal-jumejn u tajt taf kif tipprova terġa. Imma bżomma Tiġi għandi, nirranġaħomlok, imma they come like that, mbagħad jiġu tajjeb fi żmien. Yo, just jekk għamillek xogħol ħażin biex nifhem, u they come back. Forsi fuħda rrid jitfana għażejra iktar, jiena biex ikunu l-istess. Aħna half body minn għajnejk, dejk għandek naħek, bad minna ħoħra. Yes, eżatt. Alright, so dana just dana miskin siebek għandu mara naqżlu gata. Ejwa. Għandu bżonna għajir fi għandna għalen kizu ma l-għolġi. Għatlu s-sena nġakilu, ma tanċem xitaw, sepp jena. Jow, per eżempju, jena meta kon zaħir, ommi kienet tamil l-tape ma widneja biex għaxkali widneja l-barra. Kienet tamil l-affarijiet biex meta nikber, dana forsi għandu bżonna jittem. Vera, kienet tamil omlok. Apparently, jiva. Iseketti grumja pudi la shows. Ek tiġi ju. Ek tiġi Doberman tal-widnieħ biex jena widneja barra, ġifi. Insomma, issa le, ħabba l-masking. U bit-tejpa, għedin barra. Photoshoot serja ikunem persuna inkarigata biex tlipsek. Le nassumi ikunem xtipo, kunem xaħat fil-costume department jgħidulu. Mela, dik sorted, issa. Aħna, ħanwadbu l-application tagħna għall-opening għal-pozizjoni in-nezzak department, ġifiri, biex emmin nibsek minn nezzak għat memx, ġifiri, nfall l-application jena, ħajibda PJ fil-kas. Jena nibda, Jien nibda minn fuq, mbat nibqa nizal l-isfel, gradually, nuħsibu mux il-pweċ tal-Playboy, ovvjament, naqra. Eżattu. Min jaf lajdin se jgħidinna wara tal-program. Emma għedin good boys. Nasib ħassib lilu. Għedin good boys. Daw kitwalek, tipo ta' zorru. Jekk jikkensiljana l-online interview, nissakkar ġewa. Emma għedin good boys, li għedin tajab. Għajja, tru, għajja. Ma taħsibx? Għandek wix naqankwetata, jisek bejħal. Issa mux insawtek vera. Mela Jena l-gosti tijek tal-ommok veda fl-inkwiet mill-li inti. Jena kjoġbuni għara. Malajr! Ta' ċertu għetta jistaw jaddu li, jaslu li. Mxek tajt nibbu. Għadla baxik. Malajr! Quick fire questions. Sex, drugs, jew rock and roll. Kiku titħol soru li mtara zejjet u għalfejn il-rock and roll. Xej, inti. Jieni miss. Titiri Granita tal-fraw li l-arin xewħawħ. Xtom għandu li purgar tijak. Mux tal-etikol. Tal-etikol. 8, 12, jew 24 pulsir. Kem se jkun twin il-qrun ta' tfajla tijaj wara lejl miegħek? Maximum. Nasib kien għandaw roba, xtfajla, nasib wara. Robbak, qalbi. Kem għandek żmien, if I may ask? 33. Oh, wajja. Tidher, iżda. Sminta Ġesu. No minn il-mirakli, jattara. Għed immaġina kem salba xi raġuni. Inti nasib xi video ta' Madonna. Just like a bird. Affarijiet mill-mot, għajjem ukoll, ġifieri.
Għalfej. Inti li ma inti li ma tinħassel bih jiġi mbierek, dak il-każ. Ek jiġi le? Ek naħseb. Bro. Ma nafx għedin nimmorru, għed niprofa ma mmurx ġem. Mur fejtrit, ma taraw. Il-Madalena kem kella meta mietek? Għaxik tal-tfakarni bil-Madalena? Ellema, ejja, mela. Ta' 33 kienet mejta, mejta l-ġizem kri. Libba. Nice. My God. Brand ambassador tal-Online Intimates, Playboy, sponsoring ġifiri, u issa inti ħatiftaħ OnlyFans, le? Diġà miftuħ. Diġà miftuħ lest. Plug it in once jedin fija ġifiri, bin-nies jek tridu taraw the beauty that is true. Di għabera, fejn staw jisibuk daw fuq OnlyFans. Bħala Pink Lilith. Bħala Pink Lilith, proset. Ġifiri, anki li sem għajjemu l-ostija. U nara fl-OnlyFans, ċistaw jistennew minn għandek in-nies ġifiri? Min kollox. Min I'm full of kollox! surprises. Vera, chestil up. Nistaw nilabuħ jek trid, mux Tamel il-shakes bil-kejl. Ma lajni tal-lem ta' Talmek tamel il-torti ta' ċikkulata. Nimmaġinaw għada minn daw jisa Martha Stewart. U bħalista ninħabtu l-bajt tal-kek. bitta tkuna bil-linġeri. I'm that type, it's a good ġiviri. news. I'm that type at home, It's a good niche. I'm that type, vera. You'll be doing cooking show? That's a good idea. Nude, gentlemen show OnlyFans, nude cooking show recipes. Mujħet hemm tal-luk, dak, għaw il-Malti, il-xef, dak mux ħarwin. Ma dak raġel. And now we do the pasta. Le, ma OnlyFans imma najlek tagħmel affarijiet evi, tipo jien nafti biex tittestja l-ilma jekk hux tajjeb iddaħħal in-nipla ġewwa mbagħad tara kemm usul. Ma nafx għalfejn nimmaġinat tħabbat il-bajt tal-kek biż-żejża fil-bawl. Eżatt, tok biex Sajrek, vera. tara l-consistency twaddab il-panu fuq iż-żejża tara kemm idum biex jinżel ħallek. Ma vera, mhux affarijiet hekk titagħmel. Tiġa minna wieħed bil-ħalib. Oh, ejja. Mela. Il-mami ħadditu l-video, so. Għandi il-mami tal-ġen. U min ħal-video tal-mammi tijak tixbet il-video? Mami, jien għandi tiflan dal-proċett il-video kifere kanċellana. Tista' tiġi waħda, please. Fejna. Il-ħalib fidejk. U b'tal-botter ranġa. Basta mux dairy. ħalib mux ħalib mela. Kun tajba jek jenexxilek per eżempju karotta tqaxarak għadek, dik bella, la tkun. Magic trick, jek. Kun bella tajba. Imma nishtiq naraw li fens ta' Mela, naraw. ħajkolli just. Dik titħol spiża ta' kumpanija. U sand il-birthday nasib it-fajla tħallini għal-birthday. Tista' Immaġina, xitri tal-birthday. Qalbit. OnlyFans ta' Pink Lilith. Tal-bit li jinqalali għazda Dur d-immaġina. bam daqqa ta' taġen. Finish, tu, taġen. Għandek sofan komdu d-dajja. Kem trid OnlyFans għalaslek. Ejja, u bil-għalla xtamil. Morru u għaraw u ċekjaw l-OnlyFans ta' Trudy Pink Lilith dejjem. Mela, imma biex inti tagħmel dawn l-affarijiet. Photoshoots, glam models, OnlyFans. Trid tkun naqqa konfidenti biex tagħmel ix-xogħol tiegħek. You need to be confident, le? Tħossni. Mela, ħanilabu logħba biex naraw vera kemm int konfidenti biżejjed. Ħansaqsuk. Untu ċertu ċenarji fej lesta tagħmel photoshoot. Ovvjament dawn huma scenarji naqa diffiċli. Tkun konfidenti biex tagħmel daw tip ta' photoshoots. Naraw x'inhu ġej. Ħanibdew, mela. Qabel ma tibda nistiqna jlek li vera tinsiba diffiċli nħares leja, mux bieċajtax, imna ħaresek. Mbatt intilef. U tipo mintixa sa Paolo unek, tifem? Allura, speċi ta' Anzi, edam libsa. Għax la maġġor parti dejjem arwina, so. Xiex dejjem Esma ma made me. Fittax ġibu co-host, fittax ġibu co-host, man. Ejja, agreed. Kiku l-screen għaxru ħares.
Nej, l-spooner. Ġen l-spooner ġerri li. Spoon! Zomina, spoon! Zomina! Eċla il-fri, spooner! Mela, għawnu ma daw situazzjoni, ħanibdew. Inti konfidenti bizzejed biex tagħmel photoshoot f'nofs il-purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira eżatt wara l-ċomu. Lesta? Tagħmel photoshoot għaw, inti? Lesta tagħmlu da? Jow tisti. Tifimni, umbat jiġbruk, jispiċaw jarrestaw. Le, mandek, għawek aħna applikajna għal ħafna permessi u l-gvern tagħna kollox, f'kull ċirkostanza. Lesti tagħmela di? Mela, le, I don't have any problem. Don't have any problems, ve, mela. Tistaw tispiegaw li. Basta tħallu li takkuna. Għalfej najdu li aħna għahnix poplu razzist. Umbat kullħat jilbes tal-Ku Klux Klan. Dika minn dukon zaħira. U għat purċissjoni tal-ġimgħa kbira. Minn dukon zaħira għatma sajni fima. U bad bil-liba chains b'kollox, ġifiri. To get more into it. To get more into it. Vera għatma sajni fima jien. Mela, di tamela. Waqt podcast ta' The She-Word. Tamela, kiku inti. Bil-pol di ħedġo sidira. Jibba, għiex minn oxxo. Nizrija ta' Nizrija ta' ċeġġibiti. ħarġ naħazin da, laqo li t-fajt il- Għanajlek, ċitani. Tamela, waqt podcast. U koll. Jina vera namlek easy, as in you go lucky, happy go lucky with these things. You don't I'm worry. natural, You're fine with I it. am natural, come canale 5. Natural. Imma, di diffiċli di. Ġokju il-Lidl meta għandhom sejl ta' Ġesu Kristu fuq id-drillers tal-Parkside u oħoprussi fl-istess ħin. Tumur tagħmel photoshoot il-liba wiċċhom. Tara jħalluk xinu. Kebu. Kemm itiru kieku da it-taħarta. Għal-liba. Dik qed timbutta li di. Għal-liba. Xipparek jaw. Em- Tamela, i boċi fidin. Wait, no. Il-boċi fidi. U kol, tamela. Jek ħalluk ġorid il-tamela. Jien, I mean, wahdi, għawek, maħajt, 20 nerfruħ, ma tamillix Mela aħna differenza. fadda- Jien kont najt qabel ma restaw din iġri għarwi paċi. Dik infatti jekket, l ma tistax. Aħna fadlilna xi saboħra, għax fil ta' parsi, kull darba tuħu xokka, right? alright, ħanu Diġa. John Off's ground tal-futbol. Jibqa' hemm tgħid. Waqt loba tal-under 12s. Wejja, come on. Tamela? Wej, ma mux arwina. Tara, Wejja, ġifiri. Għawaj, ma tfalle. Għalek No. il-paroli. It's not good for Semma, dak li naf. Agreed. Għanda raġun. It's not good for kids. Kieku Fadda. jina- Sakemm aħna adulti, okej, ma tfalle. Ġabbunna marek waqt loba tal-under 12 indu minn busu coach. Grazzi, coach. Promis. Kem il-lab ħanamellek? Open Day il-Kordin. Dak vera ġewwa. Dak vera ġewa. My God, Kordin. Open Day Kordin. Min ġabulek dak il-ritrat, il-prof sendru għazzoppar Jo Peppi. Dak vera ġewwa. Ejwa, vera ġewwa. Tamlu Open Day Kordin, heavy wejja. As in, Open Day Kordin ikonna miċċelli miftuħin u tamel il-photoshoots. Heavy. Heavy, u zgullek heavy. Tasal tamela? Nibqa ħajja. Yes. Uncertain sage. Di mela, jon kella Open Day l-Open Center. Di... Forsi l-Open Day l-Open Center. Imma l-Open Center mux ekk ikun ta' ikkun hemm nies bil-kuluri jiġru hemm. Jon kella jkun hemm Open Center. Għax f'dar kas mbagħad ix l-Open Center. Ma stajx tiktiblu African Ma dejjem American fajt lil Paul, running through the gates. Ma stajx spoon li African American running through gates. U ta' pole dancer. L-importanti li tfal il-pol. Ma x'għandhom, ma stax jaraw nisa bil-pole African American. Jow kella, waqt konferenza fuq l-abbuż domestiku kontra n-nisa organizzata ġewwa l-Arabja Sawdita. Asna ħroġ ħajja. Mill-ewwel nasib bomba bum. Infatti vojte, da babħat, ħat vajbu għalli għadha bin-saraw jaribi. Daka sport tal-Olympics għal-jom, l-abbuż domestiku. Vera, unfortunately vera. Jow l-aħħar waħda, ġo kazin tal-boċċi jismu waqda boċċi jirġil Romol.
Għara slogan il-boċċi fidejna. Jasra. Il-ġeru, jasra. L-isbaħle minn nisa. Jarawam. Ħana raw il-ħabib tagħna hawnhekk issa wkoll x'għandu jkompli jgħidilna. Is-sur Robbie Balboa. Dottor. Meta ndunajna li l-spooner ħajtija għal-porn inkeddejn iktar mill-laboring kit meta riżenja Bernard. Et najdilkom malla jbirek li spooner għandu zobbu tantu kbir li l-Malta Post kellem jemlu postcode għalih. Et najdilkom ġissem li spooner tantu mdaqqas li meta jisifer irrit jagħmillu passaport. Zerċ għazliet kedna, jew naqtawlu morru mbiħuħ bit-tunella tal-biċerija, jew inkella nsaħħu drittijiet tal-porn stars Maltin biex ekk inkunu nistaw nitraffika prezz ferm irħas il-porn stars mill-Kambodja fil-għaxija tista' tużom ukoll bħala cleaner ġolukanda. Għandi titi cleaner ġolukanda. Aha? U x'lukanda? Il-hotel sa noxxilli bombo. ċat li jint? Hotel? U xinajdu fuq id-drittijiet tal-ommijiet? L-ommijiet mandomx dritt jaraw il-porn ukoll? Anzi, l-ommijiet flimkien ma bintom għandhom l-obbligu li bqaw jagħmlu porn bħal jien naf mother on daughter, mother inside daughter, daughter inside fridge, insomma, fetish normali oħra. Jien ukoll għandi fetish. Normali, xejn vulgari, sottili. Inħobb inħarsila li toqba ta' sorba u nixbidila sufa. Il-ħaxa li mux dejjem tħallini għax taqbad nejibli l-kelba, ma m'hemm xejn li żewġ tajt li b'tudaqqa ta' mazza ma jsolvux. Bax kemm għandek, għax ma tmurx torbot il-martek. Ħanajdlek spoon? L-aħħarat waħda tajba. Imma fakki tejja waħda tal-viċċju suq. Kont miżewweġ mara single mother? Spiċċat single mother wara li telqitni? Telqitni għal tal-ħanut tas-sapun, ma ħadtix bi kbira tal... Sempliċiment waqft nuża s-sapun u ninħasel bl-ilma biss bħal papri forx kemanda! Nora kil-knisja l-ordu! Fatt interessanti fuq il-papri li ħadd ma jaf li meta tkun diħla qata l-ewwel kaċċatur li jarhom, irrid bil-forsi bat messaġġ il-tal-Bird Life jgħid Abemus papra, tradizzjoni ħelwa u antika li kella tinqata minn mindu wara l-prezz ta' ċomp tantu żaw minnu tal-maksar. Madonna. Bless you! Uwa, wara jagħmilhom u mbagħad jinkwieta. Dak hija it-tema tal-videos li nagħmel jien wara l-filming. L-ewwel nagħmluhom u mbagħad ninkwitaw. Ħana qilbu naqa suġġett. Ħana tkellimna naqa mal-Aziza ommok, għatin għaltilna naqa affarijiet ukoll, u għadna ħafna stejjer. U minn dawn istejjer kollha, ikkonkludejna li ommok, iġifieri, tutto rispetto lejk iġifieri, kienet ħażina, ħajlek għalfej. Bil-mod, qabel ma. Għax, għaletilna li inti darba waqajt mill-playpen, daret is-sebta taqa mill-playpen, darba oħra kont il-ħin kollu tifga fil-ħolz u fil-ħelu. Kont ukoll provajt it-tir minn fuq għal-isfel bħal Peter Pan xi darba. Għamilt ħafna affarijiet heavy. Edda, x'kont tagħmel apparti tinjorat tifla. Provajt tagħmel kważi mitxi seba mid-dar. Jien kont minn għalejja li jien kont vera kwieta, ma kont kwieta xejn. Int minna li kont kwieta? U x'takx tifhem di, kif għattina? Kwieta, tifhem kwieta. U kif wasal talja, imma, fej kont tajti Ma nafx, kont naħseb li jien kwieta, mbagħad tgħid li l-affarijiet ilma mhix kont nagħmel meta kont farni la għamiltek. Wow, u ma kontx tara tfal oħra kwieti u kont tajti mhux bħalhom. Ma kontx naqla laħes il-salma miegħu hekk. I mean, no, però meta kont niġi d-dar. Li ma tidirx. Taqra mill-lejsana. Ma tidirx. Jienu hija letteralment l-opposta xuxin, nħares liħ nejt imma jien xitan ħadeħ. Kwiet hog. Nħares liħ imma jien minn fej ġabuni. Riservati hija. Tħobbu iżjed?
Ara sħabu miskin, sħabu bik jamlu loħajtu miżera. Kieku jina d-ħabib tiegħek. Vera, din vera. Xilek l-oħtu. Għat mort ma xi ħabib ta' No, he's 18 issa. 15 sena bejnietna. Menja, sħabu. Fejna uħtuk tarana. Le, miski, mux Allura, hija dak it-tip, jinħob il-ritratti, jinħob nider, u asma l-familja ma jħu ritratt, dak it-tip. ħanatu kas hu jismu Joe. Kulħadd kieku immaġna dana ma ta' naħseb jagħmel transfer għal skola ġdida, kulħadd il-liba ġej ġewwa vera. Hemm ċasnak xulu noħtu l-das dejja. Il-liba jisu mar Messi mal-Inter Miami, jekk jisu transfer tas sena. Il-project għandek għal-intaqaw fil-weekend u Eżatt. Joe, inti x-suġġetti ħatiħu, għankun ċert li ħana mal-istess studju tiegħek. Inti josbok l-account, Joe! Sikkina? Sit-tajja tal-karozza. Joe! Inqala li puncher, brother, ostja. Għaddi wahda lija kemm murna ħasar. Għandek! Il-liba. Imma, vera, ġew għandu għased bik. Għal-najt. Jina, oħti, gustuża, ukoll. Imma... Provajt nafra xajta ma ħadmitx. Kont ħanajt, jina bidet uħti. Imma uħtok tifla riservata. Imma kera, kont ħanajt. Le, miex kera, mux kera. Imma tistanka tkun riservata, jmin naħseb kulħadd jaddija di, jekk eżempju għandek oħtok, Yes, I agree. You're a public figure, so people know you more than they will know my sister. That's just the only reason. Mija kelli ħabib kellu tiġiġi għas kienet sejf. ħanersa, Għallet ilna u koll omok li fis-sekondarja kont vera mqarba, u aħna naħsbu li għeda tikdeb, Giddiba zgur ġifiri, għax ma jistax ikun li jinti morti f'sekondarja. Tax, ma nemmin iġdi. Għax kiku teachers kolla nisa bis, għax li ġil kolla kienu jkorru. Naħseb vera nisa kolla kienu. Kienet skola tal-bniet, so ma kienux mixed. Eżatt, mux normali. Dej uħ il-surmast mixed. Bniet bis. Bniet bis. Nikon irridu. Għanara wahda. Maranti. Għansa sigdi, kien joġbuk ħafna ta' Disney, apparently. Għandi fissata fil-Disney. Jekk aħna niftħu kumpanija, inbiħu il-ħwejjeġ għatfall. Sowa? Pala underwear line. Pala underwear ġvi ta' tfal. Tasab imorru tajjeb jekk insemmuha Peter Panties. Billek kulħadd li għadit ċajta ġejja. Allura għadna panties ta' tfal. Iżżab tittajta. Faqqa li bella, għanibżaw. Memx teddit iżjed PJ. Faqqa li bella, għannitfaw demna bejza għajna nixi. Għanod n-nġu l-avokatu nibżaw. Imma ommak għalet illa li ma l-ewwel minn dukon zaħira indunat x'se tkun inti. Inti minn dejjem kont ħobba l-attenzjoni. You always said. You said it already this. You already did. Imma kont apparentement teenager vera demel. Biex taħsel l-art bit-takkuna, bil-make-up u z-zeglek u tagħmel ġifieri. Għadni zissajek. Għadek, xiex vintu tilbez biex taħsel l-art bit-takkuna? Għandi l-pol, id-dar ġvir bħallum dejt nisfen, bit-takkuna u għek miskin hija, meta joħroġ. Għax dak riservanti għabli jisimni għal nofsni għarwini għaddej d-wejja. Min jaf xħessel thinking about it. Immaġina, mandi xoħti. Immaġina l-lom mifġiħalla ma. Immaġina titħol. Pero l-loħtu karwina blasta bej saqajat id-dendel. Trodi! Trodi! Għandek il-fadja t-zerza mal poli t-profona l-television, għata ħanaqa! Ostja,
Imma taf li l-ewwel darba f'dil konverzazzjoni li lajt mill-moħ maħmuċ li kelli u f'daqqa ħadat il-libba miskin hu għadi, tħol jgħat jarar u jien għaddar. Mux tagħmel tipprova taqbis mit-tieni solara l-isfel għal-razek. U di mux tisfen il-makarena, din tisfen li tisfen tkun jgħeda. What music will you put when you pole dance? ħafna ta' ma I like more slow. Jon kella more dark. I love exotic, ġifiri li tkun sexy with the heels. Unbat, ovvjament, intom kol ma taraw marat tisfen, sorma, whatsoever, aħna għanna ċertu movimenti li timxi bil-lines, letteralment, hemm disciplina. Daqs li kieku għandek ballerina, ok, ballerina għanda il-shoes taħħa u aħna għanna il-pole dance heels. Dak huwa veru, sawa tajt. Are they specifically pole dance heels? Are they yes, for exotic. For exotic pole dancing? Pole dance huwa iktar sportiv. Issa kiet tagħmel calisthenics. Inti mal-pole. Calisthenics. Biex infemek għall-irġiel, għax ħafna jħaltu just... Body weight. It's body weight. Inti għadħaddem il-masil ta' ġismek kollu, mbagħad hemm il-pole flow li tkun bil-kalzetti u iktar flowy bħala zifna, mbagħad hemm l-exotic. Ġifieri exotic jgħid fuq il-heels u hemmhekk jgħid iktar. Issa bħali meta npoġġi biex naħra u meta nqum dak calisthenics jiġibol għax qed nagħmel ħafna body weight hemm. It's heavy, jena jahasra l-irkoppa, ġifiri. Min jafx xri ħajkun fil-kamra, t-taħrajn għaddi sajman. Jisom qatlu Għalfej, qatlu klassi. Inti ħada slash papi, kollok jgħu, da taħra. Ta' di forsi nifemma ta' di. Meta t-tħol it-fajla fil-kamra tal-banju, ta' li raħta zebbuċ mimli. Ja, raħta zebbuċ mimli, t-iġ zobt kanta me fil-kamra tal-banju għazled naħra. Inti ħadsem u koll. Ipokriti. Kważi, kont klassi għalina, at a point. Mia maħħa semmejtek, nsemmi Manuel Kucciardi, l-intqajt mew dal-ħodu, għalli għatlu l-lum għanna l-Trudi, għalli dik kienet fi klassi għalina. Inselmu l-lum għaw, il-ta' klassi għalina. Big time, għat ma rajtom, ġifiri. Lejn rajtom, għaxina ovvjament mitla ta' teatru Malti, imma naħseb warajna. U maħna u ma jissemmi, u għankun is-saw taħobbu għom immens Klassi għalina. Ja fil-mija. Kem domt, izin episode, mort audition? Mort l-Italja, imma parti klassi għalina minna li kont anka f'Maskra. All right. Kelli. Ta' Mark Doneo, ta' minn kien? Zejt, sar kem għaddu snin, għet nsemmu snin twalilu. Mela, xie 60 sena biw. Jien imbati ħafna bid-dimensja, tant kem namel affarijiet. Għalla, kem għandek 33 għal. Ejja, ma taf kem namel affarijiet, so jien nejt imma xkilt il-bira. Jek tibqa sejra ek ta' 50 ħatinsa tuħun nifs, diġa tinsa ta' 33. Għandajni għawajni, għanda snina, tantu ma bojot, dal-waqt nitolbok maskla tal-welding. Aħna l-fakap li aħna ta' kif għaditni x-xemx dik snijena. Inti b'dorri bl-isfar pali. Tija jiġviri aħna vera dinek. Umbat jiġviri mort sifir tom il-10 snin barra sawa. Fil-bitħa? Barra, fil-xita. Mort l-Italja, kellek competitions tal-modeling, etc. Jidid vera. Umbat 3 snin, għamil 3 snin ilu ġejt l-ura. U mort għant tommok, ġifiri, u reddajt il-qattus apparentament. Daħalt il-qattus id-dar. Baby tiegħi. Ċismu, jismu? Artemis. Jismu. Artemis? Miskin ġibtu naqazejra hekk, għax kollox rosa xrajt. Ċiġ ġibtu hekk? Jien fissada fuq Sailor Moon u hekk. Infatti, qed illallu ħansemmi għaluna għax sibtu fil-ħodu hekk. U nidħol id-dar insomma. Artemis. U dik nismaħħa minn ġekka ta' sodda intu laqattu sbarra issa. Tila-leta. Actually taf tir-rabja u mogmi, Mami, oh my god. Għadarija l-isferet tela propja. Kont li għal-qattus ma nafx kem, kont ħanġib mejn kun. Ġivi tista' timmaġina, dawk ikbar. Mejn kun dawk jisom tigri, għattisu kelp ma qattus. Jaġbuni ħafna tates. U insomma jasta salvajta jum wara 3 jem dak ġeni kważi handicap, ġivi għamil ċar għaddejja tobba ħin kollu kull jum bie. Jum il-ġurnata, ok, nħobbu mens, sadaq tandu l-birthday, nxu l-kappell, bil-diet tal-birthday. Iġifiri biex toqgħod iżomm la il-video u toqgħod
tilla ritratti ta' Harvey na xerda, ma dinja okej. Imma biex is-salva qattusa, no. Titfam il-gallerija. Ma rriditx annimali. Ma rriditx annimali. Bateriċ. Da affarijiet hekk, m'hemmx. Però sallum il-ġurnata tħobbu. Ma toqgħodx minn ajru. Mela, 100%. Ġili għamilt photoshoot bil-pussy. Għetem l-ezda. Għaddaba, 100%. Ħaġa oħra fejn inti jett inti konti fl-akwieta, apparent inti darba tajt xeba siġġu il-xaħat. Jinkwieta, sa' kem ma tqabbizom li xo. X'għamlit lek iġifieri? Ma nafx bdiet tagħmilli, kien hemm waħda teacher, dejjem imqabda miegħi. teacher. No, dik ma kienx hekk. Naf li bdiet taqbad miegħi u insomma u ma nafx ġara. U mhux is-siġġu garajt, batt il-mejda b'saħna ta' dem wallejta. U mort għalija u d-teacher ta' Taljan daħlet li fin-nofs u kif ħanaqla la straight. Ta' kemm jinkwieta. Daħlet fin-nofs u tajda t-teacher dik anti sur mast. Jien irrabjata mhux it-tortija daħlet fin-nofs u jħassix kemm kont inħobba. U bit-Taljan għaltila ma guarda mamma. Eżatt, ma Għatu għamfija. Porco Dio! Talja, ma għandix l-algoritm, bro, sfajn. Saret mafjuża. Eżatt. Jien għandi storja ta' desku. X'għandek? U zoru. Għandek storja ta' desku Zoru, soru. X'inhi, kif inhi għedin Dik kienet hekk. Primarja, dakkar ġurnata. U kienet, u niftakar ċara, kważi traumatizzatni. Jiena l-estate l-eżami, kellna l-aħħar eżami ta' session, sewa. U di biex naqta fil-qasir, jiena l-estate l-eżami, tifhem, tajt il-karta. U di, għati tifraħ minn għadha tibda l-holidays, u taf kif. U għat kull mat kelma l-taħdejna, PJ, 200 words. U jiena, ovvjament, ta' bnidem diplomatiku li jiena tela, le, ta' għalta għazim ma konċ għandni nafni dajja. Eżatt, għaxkika da. 400 words. Għattela, zgur, 600, u babina mebbħala, 700. Għammen tante Uġġit il-soru t-ġbidni mill-barbetti u tatni xitaqta Erika u naqbat id-des. U diħlommi bil-pasti għal-Parents Day, jek, tajja ġeġbidni. Ostja, ek, panik. Tab xabtila s-soru? Batfajtila desku. Tfajtila desk? Ma no. Sallat ta' kol? Le, dak mux xoħli, dak xoħli rumani. Għali, tilna storja li jintkom darba sifirtu l-Italja. Mafx iż-zoppa milt nżilt mit-taraġ bil-karozza, tħalt wrong way, insomma, għazzis l-għalla, l-mistoqsija hija di, minu dal-mġnun li kera karozza għal-mara? Kagat. Le, tittek, let nisa xaħna nsifru jien, ommi u ħabibti, ħabibna insomma. U kienem bitċa li tasal, u ikunem zona ZTL, ġifiri ekkri miċawla. ZTL, sajlu saj. Ekkum miċawla, taqla ċitazzjoni, eżempju jinnaf minn 150 titla memx da. ċiġviri. Għaxħana suppost ġej. €1000, ek. Seġik €1000 jinnaf tal-li għaddejt mux suppost t-taddi dak il-ħin. Fimt? Agridu. Min Aħna suppost. Le, di għal-tormina t-niftemu, tormina da kolla. Aħna suppost ġejna isfel, ipparkjajna u tlajna bil-bus. Bil-bus. Sorry, sejna Italjan. L-autobus. Insomma, ħana ġejna minn tl-oħra, t-tila s-saxħana qbat namel il-lommi, t-tila, jew nitilu l-fuq, t-tila nispiċaw naqilawa, ma jekkim jiexaw, t-tila u l-isfel. Jaff jiġi da ximbus nispeċaw total loss. U għaddi, insomma, sibbiċa parking tħalġu fija u għamilt U-turn. Sejn tlajt mir rampa. Ħabibti u ġennewni meta jintafaw t-nejli ma kontrija, ma. Dak bħal-irġil tittamel ekkara. Okej, u nifs. U letteralment, tant kem ġennewni. Min jaf, trulli ma tafx etta! Mux minna tafx! Dejja l-istess! Ma tisma minn ħatti! Nasi kimsa! Ma rajtix il-sajna! Kollox tortijek u sejrin, insomma panik. U jabbat il-supervjajt u jien nisni raġin hoppin so. Għada versu sekundu nisla l-karozza minn ħarri għana l-ħabib tisir. Kif sejra? Kif sejra? Kif għawret il-karozza? Għada ressa l-ostja mikrofon. Kif? Dik nisbaqati daj, mux kamati. Tara sew biġej.
U paċenzja. Ġajdina li. Ġa provaw spoon! Il-bus. Kif għamil? La tajba, proset. Ma niflax li tħaj iktar. Kiku jkollu jaqbad tip nara u ġew, okej? U jkollna naħarbu malajr. Inti u nizla taraċ, kif tagħmel? Għadri naġu namil lekek. Pasta zati, madonna. Ejja, ġbandi bitrabi. Lejla. Għadirri għaddu, danti. Xfiju? Madonna. Viola għanġi. Jina ġabħajar Għajra li tabib jgħid li dik mux tijak. Jissu tab ta' toothpaste ta' masur, hek. ma jar l-istulom it-tinet għax jisbitċaw barra. Najlek, par reklam ta' rotoloni reċina. Isu meta għatsajart Italian sausage, daga tittaqataw, titneħiħ, titħalli il-lining ta' barra. Isu peperami dik il-bicċa ta' madwar dik. Vera ħadna pjaċir, inti vera down to earth u di bis-serjetà. Kellimtek ħafna fuq WhatsApp u hekk, very bubbly, very lively, it's beautiful to get to know you. U tkellimna ma' xulxin u int very open-minded, però ma jistax ikun li int ma tuħux għalik għal ċertu affarijiet. U aħna ħanelabu l-oboħra biex naraw il-limit tiegħek. Meta jiġi affarijiet bej kopja, bej jisu partner, date, dak it-tip ta' scenarios. Issa, tittejdilna jekk inti tuħux għalik f'daw ċertu scenarios ħanru. U kun onesta mi. Lesteru għek, għaxaw minnom offensivi ħafna l-ewwel waħda, nara keku jien għasin kellimni għana. Tiħu għalik jekk PJ jaqbad ritratt tiegħek u ieħor ta' Claudette Patch u jġerriħ għal ritratt ta' Claudette Patch. No. Ma tuħux għalik jażek Claudette Patch fuqek. Għal. Ma taħsibx esti vera, ma tuħux għalik. Dan għanna Mux kullħat għandu il-gosti tijaw. Ekku, Ma stax naġab il-kullħat jenta. Jidi preferim ma tuħux. Fil-verità, preferim gbar. Eżat. Kanz offiza ta' ma. Inti bħalek nara fil-porn. Mela! 100% kollox spot on, mifem. Tiħu għalik jekk toħroġ dejt ma l-spooner id-in dejda u fl-axħar tal-lejl flok waslek id-dar iġiblek taxi għax quote ma jdaħħalx ziber fil-karozza. X'daqqa ta' ħarta jew. Jalla, xaw, ankom nantom muġeja. Kissillu l-karozza. Kissiri. Fitiħu għalik. It is, weja. Offensiva. Jaqlaħa. Dik jirħu din ispera li taħsila xejjem. Dejjem qed tuża l-istess ritratt. Keep it, prozi, oġbitni, keep it. Stajt kiku għamiltu flok ta' bajdu bejkin għax inti ħattajja menna ma t-sokej. Issa tiħu għalik, sowa, jekk jiena għal dejt, nieħdok id-donut factory u nippreferi nitħan tużana donuts flok nitħan lilek. Tikol oħra lija u xi ma nistax. F'dak ir-ritratti sekset mutada minn. Vera għed. Fanni għanaf, is-swaba bija pjuttost realistic, very close. Very close. Ajwa, għandu. Very, għanna għesseħe. Imma tuħu għalik jek ikun iktar moħni flikker mill moħni fik? No. You can go ahead. I can go ahead, you're fine. Imma inti jendek naqa soft spot għalli għana għilek jena. Jaw, tobba mek, enormi. Jena, għazza, jitbuk diabetic, close to death. Ikollok taqbad żgur. Mela, tiħu għalik jek, titħol id-dar u għommok tajdlek il-PJ tibda tajdlu il-pa. Ftemna? Għanna jniprofa, pa, għajdila. Bas għatmetta kelma pa, xil-dadi dejt. Għajdila. Għandek il-dadi, għandek il-pa. Għajdli pa. Da il-pa jiġi. Tiħu għalik, tajdlu il-pa? Tajdek il-mami?
Ma nejdix. It's a very possible scenario. Le, veri. Għax bitek il-mami u. Għazgħolek bid-mami. Ma, wara. Għalma li l-ek joġbu gbar li joġbu rizar. Tu lej. Għaw jaqdu maħħa eżar, għax meta noħorġu għetnejlek il-mami tabbi. Għazgħolek tabbi il-mami. It's all about the attitude, najdlek. Ma, bla tobbom zar, ovvjament, jien għandi żmien daqs il-mammi, naħseb, ġifiri. Tiħu għalik jekk l-spooner għal-birthday iġiblek set rimmijiet ġodda minn għand Montebello għalih. Xieġu għam li għamil? No tipo li xaħħomlu. Sekonda. Dawk li għal-birthday tal-mara jagħmlu la sidira. Tiġiġ taj li jagħmlu għal-mara sidira? Jagħmlu għalihom. U kollu, tu pjaċir. Tajjeb, jgħad ma sebtej xaħat taħallasli. Ma Kollox waħdin għamil. Ma fittix fuq l-autostrada. Għad inti bavlok dawk. U inti ta' fejja din, PJ tajjeb, pietu, dara fajt. Tiħu għalik jew le, jiex set rimmijiet għalih għal-birthday tijak? Tal-birthday tijak. Mela, għal-birthday tijak jiex set rimmijiet għalih. U kontent, Eżat, xala zobbu minnek. Tiħu għalik da scenario, għaf offensi, viru għalija. Kikun ma tixi prezenta għalija, mux għalija. Il-ħarsa ta' il-fotografer jak ikun jinnommila. Għal-mijiet, għaxvet. Irsi kollok naqzira għal. Tiħu għalik. Kun onesta, tiħu għalik, yes, għaxet kollok naqzira għal, agreed. Tiħu għalik jekk. Jiena, nieħdok dawra sa taslima, just biex nurik kif ma jidrux in-nies ħamalli. ħataqlaq. Il-leba kem ġibni ħazin dal-ostja. Dal-ostja jgħaj kem ġabni jekraħ kull darba. Daqxiex, Il-leba. Ma kull onesta ma, Trudi, ma tiġikx ħajra biex tkun taf kif jidru n-nis mux ħamma. Għalla, jinħamalla. Xejle. Ok, nidħol għawek, ħaniġi konni puxijek. Hi! It's not my type. I'm sorry. Minix dak id-dip. I'm sorry. Naqżajrek tar-reali naħseb jien. Mela, xaġa reali. ċajta u Għana xaġa reali, issa, jgħali, tiħu għalik jekk. PJ, jieħdok l-RSPCA u ras imbras ipartek ma pitbull. Fem ma tanxem naħseb ħafna differenza meta nkun irrabjata. Il-fans George. Għallura naqra fejdu l-għalik. ċeħu baz bil-ket jaħasra PJ. Kemmu ferħan il-ket. Veru. Tiħu għalik daħlek ġagaġi li kawu soħtem bala zobir. Fem għasal l-annimali mumma zbir li kunu ġagaġġa, sipu għara. Very true. Jien għalija. Witch il-kelb. Witch il-kelb kem ġiet għall-astja. Tiħu għalik jekk. Taqbat l-spooner. Ibiħi ritratti tijak kontrabandu biex jixtri steering ġdid ħalli jkollu ma xiex jifqa sninu foxx il-żis landu. Tox tafsir għal-spuna. ħat weġġa, brother. Għal-menu jenaqsmu nofs bil-nofs, le, inti kiktar. Xidweja fi kostja. Nkollu, tisimaw ġej. L-aħħar waħda. Tiħu għalik jekk namillek baby ġast tal-punt li dejjem xtaqt inħabbel Maltija. Il-mara. Tittara ta' sarx l-ewwel. In your imagination you can do it. Sorry ta' Jow kittilek ġobot, per eżempju. No, thank you. Ġobot. Thank you very much. Wow! Vera ġejt tajjeb. Tidher happy ħafna. Iva tidher xejn sa Trudi, ma. Għada kif welded, bro. Imma da dwejja fuqa. Jaqla l-lights minn xara wara li twellet. Ekkem il-Redeemer emmi għatħellu għara ġojdeja. Redeemer. Ex-mate baby. Mizbek, għal kolli baby ma maħta Maltija, semmi Redeemer. Ujaf. Xakku ħab xorti jef dinja dak il-baby zgur li le. Mela, tal-li għadna din wasalna fl-axħar. Pero, qabel ma niqfu, aħna ktibna sensi lażar ta' pick-up lines għalik. Binti t-tedina li kiku aħna per eżempju nkunu barra xi klab
U niġu namlu l daw pick-up line. Stitta jidilna jekk jaħdmux jew le, if they're good pick-up lines or not. Temna? Ok. Ħanibda jena mela. Joti ibdinti Peach. Aw qalbi, jekk impoġġi toilet taħton taħra fuq sidri wara McFlurry. My God! Għaw, titħad, jimmux l darba li batuli għal daw l-affarijiet fetix ikun iridu, għaw minn irrit il-pipi, ġobot, u anka. Għamela! Anka. Għedek il-pipi tijaj, għadek għatex kem. Mux Għamelek pa sambuka. Għednejlek, biex ta' Salut! Tequila! Eżat! Il-leba. Għattajt il-għom il-pipi? No. Imma, vera, għaw request, sija pipi u sija number 2, ġviri. Dik la request li għat ġviri. Dik ma s-sax tamlu ġobbo, dik ma ġolanda tal-ġelat. Tal-smiles. ċatta ferwer. Minn dak jikollu dik fuq biex għajn istim. Li maħmuta. Dik pjeda bid-daħ. Għata sembux mimli. Libba. Da tal-Camel Brand. Imma zoba, ta' interessanti. Kem kiku lim tiċċarġa l-iktar għal-pipi jew għal-ħara? Naħseb bil-posta aktar il-ħara. Il-ħara jieġi iktar expensive, naħseb. Astja, jina konna mela easy. Jek xaħat issa jibat li jisma, tista tibat li Tupperware bowl. Jina nigarantilek jek tibat li €100 namela. Nibatlek u għal nibatlek ritratti għaj un-bul fl-istess ħin, fl-istess fi tara kollox għaddej, tara l-proċess. Għal €100, ek. Taf li jistaw mor jitfaw fuq xieħomu saħid. X'jagħmlu? U jirraddaħu lek bid-DNA, jew? Meħħa timur għotu nisum bul kullimkien. Ma dajt fil-DNA. Li-bomis dak, roqqa bewla. Tamini dik il-roqqa bewla. Għanna la, testi għġibu. Vacuum tal-ilma. Għamur testjaw il-bewl. Tek mużaqat il-bul fil-crime siki kelli. Imma dik tista' tiqma minn jixtrih. Ikolli nirċevuta li xtraħ minn għandi. No! He bought it! Korrentil. Le, ma jistax kun. Għandi ritratta, għandi l-evidenza. Tijaj unamela u koll. Fajli għajta fl-income tax return. Ma tistax, insawa. Imma zgur, iġik ta' expensive il-ħara, naqbel miak. Għalla mela, narprofa għadna miak jien essa. Hi, senjura. All right? Senjura ħjar kieku. Le, eżatt, ma jok jeda jimporta tiffirma li wahda l-formula tal-bumper to bumper bil-lest, please. Għax daqt ħanifqak minn wara. Tajba, weja tabdi. Taddi le. Taddi. Will you start a conversation with the man? Taħram għax, it will work. Notlok bidejk. Eżatt, it will work. U tkompli tkellem, yes, prosit, agreedu. Kważi tajba daqs tal-pipi u l-ħalma. Tal-pipi jisa kalla ħempat tikbar naqbel jena. Jien naħdem ġo supermarket nistiva l-ikel. Tallini nistiva l-majjal fuq dik li xkaffa l-għand. Nisa pala risposta ju minn għandi torrajt jew. Very good response, naqbel. Mother approved it. L-om ommu ħoġbita, l-ura. Ħoġbita. X'nikpi. Antigni, bis jena, di tajba. Trudy, jekk din is-sena għajntu fiha ma jitilawx il-fkiren ibidu l-bajt, nistan bit il-bajt tiegħi fħalek? L-lubaka maħla tajbin, ġi, di Tajbin. Mux ek jamlu fkiren, ta' għodi. Ma nafx. Ma nafx.
Jawtmur ma dawk intaw tal-graffiti, għaraw me bidu. Xisima? Mexican way. Għabdu wahda sensual. Għadfritek Trudy. Wahda sensual, Wahda sensual. Trudy. Wara dan l-episod traqqadni għandek għax kitċin il-mar. Didda f'kontru storja mezz. 100%. Didda f'kontru storja mezz. Trudy. Wara 3 ijiem Ġesu għam il-mewt. Wara 3 nejkiet. Kif biħsibek terġa' tqajjem il-zobbi? Mux tixi xaħġa jew. It's the easy way out, agree. Trudy, peress li jint kiesħa, x'taħseb li kieku jisaħnuk daw iż-żewġ pulsiri la? Naħseb titnaqżir iktar. Actually kienet seba, imma kemm ma tenni tqażżis. Allora f'daqqa waħda, as quickly. Quickly, think of it, quickly go low. Go low. Ma double spoon. Ma jistax ikun nibqgħu għaddejjim din korruzzjoni kollha. Xaru kaza. Kulħadd tibiħilla bubu fuq l-internet mingħajr riċevuti. U xi żoppu la bubu! Xi droga ġdida li tista' tħallat fid-drinks tan-nisa biex jinnokjaw? Għaxila ma toħroġ waħda tajba. Xej, il-qabbina tal-bib kienet, sorry, dejjem nitfixkila. Taħfirli? Marja Madonna ma titgħallibx. Vergonja tal-gvern, vergonja! Ma nistgħux bħala pajjiż nibqgħu naċċettaw das-seru kollu, Ikkellu ma jifdal xejx tisraq meta nisilu aħna fil-gvern. Il-sinu tan-nek ta' dak l-spawner ta'kom. Tafu li rapportan il-polizija xi xutjajtu fil-gerżuba, ix-xutijaj dejqu, ora dawk li żbub kollha li jispara ġaħalqu. Dawk ma dejqux fil-gerżuba imma, Basta jkollu dik il-lega maħalqu jisuk il-kaxxa la baxkeri f'daqqa. Sorry. Erġajt. Mandunajx dik l-alarm, sorry. Xaqtaħħa! Ma nistax nisma' tħaxwix tal-gazzetta. Sali talaq Bernard Grekas la waħdem mal-kap tal-partit. Il-J Joy fuq Facebook għandu iktar nies mill-partit. Plus, li mus se jiddeqiħu l-meetings online issa l-ħekolla timbel istamperja biex jaqqa tad-dejn. Ser, bis f'dal-pajis. Cappuccino sar 3 euro. X'għandu dal-kafe biex sar 3 euro, mitħum fil-maħzen Escobar jew? Malta spiċċat bil-faqar lawn. Kull ma dek tara fi triqu ma Mercedesijiet u Range Rovers biss. Fej, mar dak iż-żmien li kulħadd kien jiġri bil-Rolls Royce, Kelli Rolls Royce sabiħa ħajn. Dashboard tal-kewba sexy ħafna, mela bħal tal-BMW jew tal-plastik. Tal-plastik xin it-tawa li zina mux ta' biex tfaqqa la rasa miegħu. Sorry, ma tajlek sorry. U doħx tinkwita fuqon, ok qalbi, mem xej li 3 xhur kullar ma jfejjax. Xej tibda tidra l-kullar u ċingal meta nbdu noħorġok passiġġata. Xi waqtaħa! Qed nipprova naħseb x'kulur ħanixxilek il-kott tal-klieb li ħarraqdek fih. Niftakar in-nanna tgħidli ibni jekk raġel iħobb daħlu jissejjaħ straight u jekk iħobb jaqalaw jissejjaħ spooner. Jaffux dik l-imbab sommok li timxi qisha marrula civil joints. Marrula xratztek. Grazie, Trudy tal-li kont magħna.
Nispera li ma daqnikx daqsek, qabel ma jitilqu, imma naħseb ħatajt jew. Mela, ħanfaqa waħda l-sponsors mela. Grazzi l-Online Intimates għalna Sensual Time in the Bedroom u koll, jekk mux ġa Sensual in the Bedroom għandek u koll Beautiful il-bis li għada tilbes pana il-official ġifiri brand ambassador tal-Online Intimates, Trudy Abela, Playboy, it's a new brand which they own exclusivity to it, inti. In all Europe, it's them. That's heavy stuff. Heavy stuff. Process, good time. So, checkjaw, guys, on onlinemiss.com. Grazzi li l-iStage, il-Backlight u l-Black Box Pro. Dawnu man nis li jenuna ħafna fil-live show, ġifiri, li tellaw dak il-setting il-kbir eżagġerati, kolkom zon tamlu xi live show, be it sound, be it staging, be it seating, lights, dejjem kelmu daw in-nies u mal-leġendi, grazzi ħafna tal-għajnuna sostentakom, guys. 5pointsgrowing.com biex karbu xtib ta' pjanta d-dar, na' fun times wahdek id-dar kun jadnon Bob Marley, it's getting hot, u t-tijali reza 5pointsgrowing.com. Grazzi l-Fire of Fork. Fire Fork li kullna terba jkollhom all you can eat meat għal prezz fenomenali ta' €50 bis proper steak. Mhux qed ngħidlek laħam tal-freeze, hawnhekk jiġifieri. Jekk xi laħam tal-freeze jkollhom ukoll aktar, ma proper steaks. Proper Steakhouse u grazzi kbira l-Matt Photography li jgħataw dejjem jgħatina ritratti u ħajkollu t-tieġ daqt ġvijenu tu l-erba ritratti aħna darba siħbi ġvijenu daqt, congratulations, looking forward to it. U grazzi l-Mi Media tal-li ġi hostjawna kull darba u għek u iwa, iti għandan għan spazju biex għatna jgħidu daw l-oxċenitajiet. Pero grazzi kbira li l-Trudy tal-li ġejt. Spera ħat pjaċir, ħat gost. Ħafna. It was a good one, no? Għabel ma selmu l-Trudy nishtiqo namlu cliffhanger għad-darba li ġeja għanna co-host. Min floki. Ejja, co-host, cool. Għandu tkun tajba ħafna next week, guys. Pero, Trudy, once again, plugs, tijom il-plugs, għandek OnlyFans, Pink Lilith, sowa. Jistaj subuk fuq social skolla, Facebook, Instagram, they can find you anywhere. Marru għaraw l-OnlyFans ta' Trudy Abela under the name Pink Lilith, aħna ħanamlu wieħed unżommu bħala spiża fuq il-kumpanija, ġifieri. 100%. Naraw xi tiġri wkoll għax aħna we support the scene in any way, shape and form. Veru għalfejn. Ara kallijiet kif ġibnihom. Għandna grip. Imma ħallam it-tajt kollu. Proset kbira lilek, speċjalment ukoll lill-ommok tal-li you are two very, very beautiful women, both outside and in, ġifieri. Tobbu tieħdu life easy, take it as it goes, enjoy it, la ovvjament ma tweġġaw il-ħadd, ma toffendu ħadd. It's always fun and games, imma and keep it up, you're doing good justice to this art form, ġifieri, it is an art form, say it with this, vera proset. Grazzi u koll! Proset li l-mammi tal-li għamlitek u ħallitna nħarsu li dil-bana vostra sabiħa tal-li sponsor ħantuwa affarijiet tal-sponsor. Inti tista toħodom daċ għaktax jibattek bil-kaxxi bxej. Ma daw aħna għanna l-online intimates li jitina l-presents għal-mistednin taħna u l-luma u għek inti għandek spicy pheromone perfume, ġifiri jek trid tista' tagħmlu naqa' xiex da actually x-xomma u tiġi iktar sħuna li ġifieri. Milli qed nista' ninduna? ċinċi minn iċim? Rape factor 10 on 10. Daka Spiċċa tiġija, dik tumbata għalija. Tarek tagħmlu stara barri ġejji. No, sibha minnu saħmela. Eżatt, qod attent. Daka x'iktarx anke tara l-oħra qatt li sellifu lil-lejla. Bum. Anke l-bajt uqumlu bih dak x'iktarx. Thank you. Isma' minni għamlu ġin taslu d-dar xek tagħmlu għawa werba tiġi. Problemi kollha. Biex nsabtu l-qrun biex dan ħajrbħek. Sword fighting, dueling. Xing. Grazzi lilkom li dejjem t-follow jawna, t-support jawna, għedin fuq patreon.com/bytobacon, kullimkien @bytobacon, especially YouTube, Spotify, Facebook, Instagram, fej trid edinem. Guys, thank you very, very, very much ta' kollox, pero nixtieq ngħid l-ikbar, grazzi lil ħabiba ġdida tagħna l-Trudy Abela!